Matul ix-xahar tas-sajf magħrufin għall-ammont kbir ta' festi li jiġu ċċelebrati fl-bliet u l-irħula madwar il-pajjiż. Id-Dipartiment tal-Indafa Pubblika ta' wkoll semu fil-lokalitajiet individwali biex wara l-ġranet ta' divertiment kulturali jerġgħu lura fil-ħajja normali. Fil-fatt jirriżulta lil One News li dan id-Dipartiment tal-Gvern offra l-għajnuna sħiħa tiegħu lil-festi fit-43 lokal fejn 284 ħaddiem ħadmu għal madwar 200 sija b'kollox f'tindif bi spiża ta' madwar 250,000 euro. Tlabna reazzjoni mis-segretarju parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield li qalilna li l-irħula u l-bliet tagħna għandhom ikunu notfa għax dan ifisser ambjent aħjar. Tenna li l-ħidma tad-Dipartiment għandha l-għan ewlieni li l-Istat ikompli jieħu ħsieb bl-aqwa mod possibbli it-tindif fil-pajjiż li wkoll iservi bħala ħolqa importanti għall kummerċ u l-ekonomija minħabba li jagħmel il-lokalitajiet iktar attraenti kemm għall-investiment kif ukoll għall-impjiegi ġodda. Aħna qegħdin naħdmu 8 feet mal-komunitajiet biex naraw kif inkunu ta' l-aħjar servizz għan-nies. Għaliex nagħmluh dan għaliex aħna nemmnu huwa it-twemmin tagħna illi kull fejn ikun hemm ambjent aktar nadif iħalli impatt pożittiv fuq il-kwalità tal-ħajja. Il-ħidma tad-Dipartiment tirrifletti l-impenn tal-Gvern Laburista li jagħti priorità assoluta lill-Indafa Pubblika. Dan anka wara li l-budget għal din is-sena wkoll tħabbret żdieda ta' 32% fl-allokazzjoni finanzjarja għad-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni biex tingħata spinta neċessarja lill-kwalità tal-ħajja u lid-dehra tal-pajjiż. Dan minbarra li fl-aħħar xhur tħabbar ukoll investiment qawwi fl-għodda u l-makkinarju tal-aħħar teknoloġija li jintuża mid-Dipartiment li wkoll iffaċilita x-xogħol tal-istess ħaddiema involuti.